Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. nilqakom għall-quddiesa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-quddiesa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li ritmu talina fuq is-salib Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int irġajt taħtilna t-triq taqsema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna drubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti taqgħet il-fideli tiegħek flimkien bil-femiet kollha tagħhom u tiġborhom b'rieda waħda bejniethom. Għamel il-poplu tiegħek ikun iħobb il-preċetti tiegħek u jixtieq il-ġid li inti twedu biex fost il-ħafna tibdil ta' din id-dinja il-qlub tagħna jieqfu fis-sod fejn hemm tassew il-għena. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, il-pagani u l-Lut flimkien mal-kapijiet tagħhom ftehmu li jumiljaw lil Pawlu u lil Barnaba u jħaġġruhom. Malli saru jafu b'dan, ħarbu lejn Listra u Derbi, bliet tal-Likaonja u fl-inħawi ta' madwarhom, u hemmhekk għadu jxandru l-Evanġelju. Fl-Listra kien hemm raġel bil-qiegħda marid b'riġlejh, kien magħtub mit-twelid u qatt ma kien mexa. U sema lil Pawlu jitkellem. Dan ħares lejh sewwa, ra li kellu fidi biex ifiq u qallu bleħenoli. Qum, iqaf fuq riġlejk. Dak qam minnu fih u beda jimxi. Malli raw dak li jagħmel Pawlu, il-kotra tan-nies bdiet tgħajjad bl-isien ta' Likaonja. L-allat niżlu fostna taħt sura ta' bnedmin. U lil Barnaba sejħulu Zeus u l-Pawlu Ermi, għax hu l-iktar li tkellem. Il-qassis ta' Zeus li kellu t-tempju tiegħu ħdejn il-belt, ġieb fil-bib gnieda imżejnin bil-kuruni u flimkien mal-poplu rid joffrihom b'sagrifiċċju. Malli semgħu b'dan, l-Apostli Barnaba u Pawlu ċartu l-bieshom, resqu marajr lejn il-ġemgħa u bdew jgħidu u jgħidu: Ħbieb, hemm x'intom tagħmlu? Aħna wkoll bnedmin, ngħixu u nħossu bħalkom. Bnedmin li ġejna nħabbrulkom l-Evanġelju biex tħallu dawn l-idoli firħa u dduru lejn Alla l-ħaj li jagħmel is-sema u l-art u l-baħar u kull ma fihom. Fl-imoddi huwa ħalla l-ġnus kollha jimxu fi triqathom. Madankollu ma naqas li jagħti xhieda fuq innifsu bil-ġid li jagħmlilkom meta jagħtikom ix-xita mis-sema u l-frott fi żmienu
u hekk ixebbakom bl-ikel u jimlilkom qalbkom bil-għena. Imma b'dan il-kliem bil-kemm setgħu jżommu lill-poplu biex ma joffrilhomx sagrifiċċju. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħaj lil Alla. Sam responsorjali ngħidu flimkien mhux lilna mulej, mhux lilna iżda lill-ismek sebbaħ. Mhux lilna mulej, mhux lilna iżda lill-ismek sebbaħ. Mhux lilna mulej, mhux lilna iżda lill-ismek sebbaħ għat-tieba u l-fedeltà tiegħek għaliex għandhom jgħidu l-ġnus fejn huwa Alla tagħhom. Flimkien, mhux lilna mulej, mhux lilna iżda lill-ismek sebbaħ. Fis-smewwiet huwa Alla tagħna u jagħmel kull ma jogħġbu. Fid-dawdeb huma l-Alla tagħhom xogħol ta' jdejn il-bniedem. Flimkien, mhux lilna mulej, mhux lilna iżda lill-ismek sebbaħ. Imberkin intom mill-mulej li jagħmel is-sema u l-art. Is-smewwiet huma smewwiet tal-mulej, imma l-art hu tal-bnedmin. Flimkien, mhux lilna mulej, mhux lilna iżda lill-ismek sebbaħ. L-Ispirtu Santu jgħallimkom kollox jgħid il-mulej u jfakkarkom dak kollu li għedtilkom. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu min iżomm il-kmandamenti tiegħi u jħarishom dak hu li jħobbni. U min iħobb lili jħobbu wkoll il-missier u jiena wkoll inħobbu nuruh lili nnifsi. Ġuda l-ieħor mhux l-Iskarjota qal lil Ġesu mulej din kif inhi li inti se turi ruħek lilna u mhux lid-dinja. Ġesu jiġbu jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti u missieri jħobbu u aħna niġu u nagħmlu għandu. Min ma jħobbnix ma jħares kliemi. U l-kelma li qegħdin tisimgħu mhijiex tiegħi imma tal-missier li bagħtni. Qedtilkom dan meta dni magħkom, imma d-difensur l-Ispirtu Santu li l-missier jibgħat f'ismi jgħallimkom kollox u jfakkarkom dak kollu li għedtilkom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Dak hu li jħobbni. Hawnhekk fl-Evanġelju skont San Ġwan Ġesu llum jitkellem kontinwament fuq min iħobbu verament. U jgħid min iżomm il-kmandamenti tiegħi ħarishom. Dak hu li jħobbni. U ktar il-qudiem jgħid jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti. X'naraw f'dan il-kliem ta' Ġesu lid-dixxipli tiegħu? L-ewwel nett l-enfasi kbira fuq l-imħabba. Qed jgħid Ġesu li fir-relazzjoni tagħna miegħu il-imħabba li għandha tmexxina għax aħna rċevejna minn għandu l-imħabba. U għalhekk anke meta nitkellmu fuq x'għandna nagħmlu bħalma jgħid Ġesu mhux il-biża' li għandu jmexxina imma l-imħabba. U dan hu punt importanti ħafna l-ħajja tagħna il għaliex jista' jiġrilna u kultant nisimgħu min qisu ibeżza. Min jaħseb illi jekk ibeżza lin-nies se jressaqhom lejn Alla. Maw Ġesu qed jgħid il-kontra hija l-imħabba li għandha tmexxina u tressaqna lejn Alla. U hi l-imħabba wkoll li mbagħad għandha tmexxina biex inħarsu il-kmandamenti ta' Alla u l-kelma
li jgħidilna Ġesu. Hawnhekk jagħmel Ġesu jaqqad flimkien l-imħabba u l-ubidjenza lejn il-mandamenti. Mhumiex kontra xulxin dawn, anzi, u jgħid turi kemm verament tħobbni meta tħares il-kelma tiegħi. U għalhekk l-imħabba mhi sempliċement sentiment li tħoss u daqshekk jew inkella xi ħaġa kelma li tgħid u daqshekk. Imma l-imħabba turi ruħha propju fil-ħarsien tal-kmandamenti ta' Alla u fli aħna nimxu skont il-kelma li jgħidilna Ġesu. U fil-fatt kien Ġesu stess li jaqqat il-kmandamenti kollha fl-imħabba lejn Alla u l-imħabba lejn il-proxmu. U għalhekk tajjeb niftakru aħna din l-imħabba li għandha tmexxina u li turi ruħha mbagħad fl-affarijiet ta' kuljum, fl-għażliet li nagħmlu kuljum. Meta Ġesu jgħid min iħobbni ħares il-kelma tiegħi, xi fisser dan b'mod konkret? Ħansemmi xi eżempji. Ġesu jallimna kif kull bniedem u minu għandu u għandha d-dinjità tiegħu tagħha. U għalhekk jiena ma nistax ngħid li nħobb il-Alla u nkun razzist. Jiġifieri li nħares lejn ħaddieħor u nara biss il-kulur tal-ġilda jew inkella in-nazzjon minn fejn ġej jew fejn ġejja jew ir-reliġjon u neskludi lin-nies minħabba fekk. Ġesu jgħallimna li kull persuna għandha d-dinjità tagħha u aħna għandna nozzu u nħobbu kull persuna min hi. U għalhekk jekk veru nħobbu il-Ġesu, nħarsu l-kelma tiegħu u nistmaw u nuru rispett lejn kull bniedem. Ġesu jallimna wkoll li għandna aħna naħfru l-oħrajn. U għalhekk jekk veru nħobbu l-Ġesu għandna nimxu skont din il-kelma tiegħu, inħarsu l-kelma li naħfru l-oħrajn. Li f'qalbna ma jkollniex il-mibeda, il-spirtu ta' vendikazzjoni, anke meta nirċievu azzjoni ħażina, li jkollna f'qalbna tassew illi naħfru bħalma urina u bħalma allimna hu. Ġesu jurina wkoll kif għandna nirrispettaw il-ħajja umana f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil sa tmiem naturali. U għalhekk jekk veru aħna inħobbu il-Ġesu nħarsu dil-kelma tiegħu li nuru rispett lejn il-ħajja umana u nipproteġuha. Ġesu jgħallimna wkoll kif għandna nkunu onesti fil-mod kif nittrattaw il-xulxin. U għalhekk jekk aħna rridu tassew inħobbu l-Ġesu inħarsu l-kelma tiegħu, li nittrattaw il-xulxin b'onestà, li nimxu b'integrità fir-relazzjonijiet tagħna u fl-għażliet tagħna. U Ġesu jurina wkoll kemm importanti li bil-kelma tagħna aħna nnislu l-paċi, l-għaqda. U li l-kliem tagħna ma jkunx kliem li jweġġa, li insulenta lill-oħrajn. Jekk veru nħobbu l-Ġesu, hekk għandna nimxu aħna inħarsu din il-kelma tiegħu. Araw kemm huma affarijiet konkreti dawn ta' ħajja ta' kuljum. B'dan mod li nuru kemm tassew inħobbu lil Ġesu. U jgħid mbagħad xi ħaġa verament kbira meta jgħid aħna niġu u nagħmlu għandu. Min iħares il-kelma tiegħi u jħobbni verament, aħna niġu u nagħmlu għandu. Jiġifieri jkollna f'ħajjitna verament il-preżenza ta' Alla fina jekk aħna
qegħdin nagħmlu ħilitna biex ngħixu din il-kelma tiegħu. Kemm hija sabiħa għax hija din il-preżenza li ġġib imbagħad f'ħajjitna ħafna paċi li tgħinna biex aħna nimxu l-qudiem fil-ħajja tagħna fit-triq tajba. Nafu li għandna bżonn ħafna l-għajnuna ta' Alla għal dan kollu, anke biex inħarsu l-kelma tiegħu. Fil-fattu jgħid li jibgħat l-Ispiritu Santu d-difensur biex jagħtina din il-qawwa u jfakkarna kontinwament fil-kelma tiegħu. Jew nitolbu l-mulej biex aħna nagħmlu ħilitna bil-limitazzjonijiet tagħna, kultant bid-difetti kollha tagħna, imma nagħmlu ħilitna ħalli l-Ispiritu ta' Alla fina iġib din il-trasformazzjoni, din il-bidla. Għax irridu niftakru li l-imħabba lejn Ġesu mhix imħabba sempliċement ta' ammirazzjoni, imija imħabba li ġib fina trasformazzjoni, bidla ħalli ngħixu tassew kif iridu. Ejju issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla nagħmlu dan fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xanda l-Evanġelu tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej li aħna inħarsu il-kelma tiegħek u nuru tassew kemm inħobbuk billi nimxu skont dak li għallimtna inti nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għati l-għenuna tijek il-morda kolla fid-djar taħħom fl-isfrarijiet, kemm Malta kif ukoll dawk li għedin għal-kura barra minn Malta, u nitolbu kan dawk li għatuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex biklimna aħna dejjem infaħru u nsebħu l-isem imqaddes tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal-paċi fid-dinja, għal-paċi fil-pajjiżi fejn il-konflitti u l-ġlied, nitolbu speċjalment għal dawk li huma vittmi tal-violenza, tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment fl l-aħħar jiem u lejl qaħħom fih danek għat il-faraġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej għal tagħna l-qattalb li qed nagħmulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk dan is-sagrifiċċju għat tifiru glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja Mqaddsa kollha tiegħu. Jitlaq quddiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerta li qegħdin nagħmlulek biex issa li jogħġbok tnaddafna meħtijietna nitħejjew b'ħajja tajba għas-sagramenti ta' ħnina tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajli l-mulej Alla tagħna. Hekk sewwew xieraq. Sewwew xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru glorja tiegħek iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna u qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha.
Għalhekk dan il-ferħ tal-Għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-ħena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinxulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam, tali d-disċipli tiegħu qal kudu u kullu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ek ukoll wara li klaħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xxeret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mat-tinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Henna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Giusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema qiegħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-sliem u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu l-paċi li xulxin.
ħaruf talla Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistħoq li jisli titħol taħt is-saf tiegħi iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejja. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox inti ġeddidna l-ħajja ta' dejjem bil-qawmin ta' Kristu mill-imwiet. Kattar fina l-frott tal-misteru tal-għid u imla rruħna bil-qawwa tal-ikel li salvana bi Kristu sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħar lil-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil minn xtutna u nagħtu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università tal-Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu ikun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li tħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta.
Offru dan ir-rożarju llum għall-istudenti li qed jagħmlu bħalissa l-eżamijiet biex ikollhom l-għajnuna kollha li jeħtieġu. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna tubitna ħarissa minna tal-infern u ġenera l-wieħ kollha wien id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li Sittna Marija li kellha tkun omm Alla. Is-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina ddaħalniex fit-tiġrib iżda l-isna mid-deni amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija mnejmija kiberk inti fost in-nisa mpierek ifrott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija mnejmija kiberk inti fost in-nisa mpierek ifrott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simanik Marija bi grazzi memlija mnejmija kiberk inti fost in-nisa mpierek ifrott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simanik Marija bi grazzi memlija mnejmija kiberk inti fost in-nisa mpierek ifrott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simanik Marija bi grazzi memlija mnejmija kiberk inti fost in-nisa mpierek ifrott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simanik Marija bi grazzi memlija mnejmija kiberk inti fost in-nisa mpierek ifrott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simanik Marija bi grazzi memlija mnejmija kiberk inti fost in-nisa mpierek ifrott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simanik Marija bi grazzi memlija mnejmija kiberk inti fost in-nisa mpierek ifrott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simanik Marija bi grazzi memlija mnejmija kiberk inti fost in-nisa mpierek ifrott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simanik Marija bi grazzi memlija mnejmija kiberk inti fost in-nisa mpierek ifrott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna li jisma talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarissa minna tal-infern u ġenera l-wieħ kollha wien id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Is-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina ddaħalniex fit-tiġrib iżda l-isna mid-deni amen. Simanik Marija bi grazzi memlija mnejmija kiberk inti fost in-nisa mpierek ifrott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simanik Marija bi grazzi memlija mnejmija kiberk inti fost in-nisa mpierek ifrott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simanik Marija bi grazzi memlija mnejmija kiberk inti fost in-nisa mpierek ifrott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simanik Marija bi grazzi memlija mnejmija kiberk inti fost in-nisa mpierek ifrott tal-ġuftijek
Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Semanik Marija bi grazia memlija mulejmija kibber kinti fossi nisan berek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Semanik Marija bi grazia memlija mulejmija kibber kinti fossi nisan berek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Semanik Marija bi grazia memlija mulejmija kibber kinti fossi nisan berek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Semanik Marija bi grazia memlija mulejmija kibber kinti fossi nisan berek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Semanik Marija bi grazia memlija mulejmija kibber kinti fossi nisan berek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Semanik Marija bi grazia memlija mulejmija kibber kinti fossi nisan berek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kolla u iniddaw li l-iktar jeħtieġu ħnina tijek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Mis-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-semi ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina ddaħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Semanik Marija bi grazia memlija mulejmija kibber kinti fosti nisan berek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Semanik Marija bi grazia memlija mulejmija kibber kinti fosti nisan berek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Semanik Marija bi grazia memlija mulejmija kibber kinti fosti nisan berek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Semanik Marija bi grazia memlija mulejmija kibber kinti fosti nisan berek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Semanik Marija bi grazia memlija mulejmija kibber kinti fosti nisan berek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Semanik Marija bi grazia memlija mulejmija kibber kinti fosti nisan berek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Semanik Marija bi grazia memlija mulejmija kibber kinti fosti nisan berek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Semanik Marija bi grazia memlija mulejmija kibber kinti fosti nisan berek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Semanik Marija bi grazia memlija mulejmija kibber kinti fosti nisan berek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Semanik Marija bi grazia memlija mulejmija kibber kinti fosti nisan berek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kolla u iniddaw li l-iktar jeħtieġu ħnina tijek. Nikkonsidraw fil-reba misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Giuseppe prezentaw li Ġesu fit-tempju. Mis-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-semi ta' fl-art.
ħobżna ta' kuljum għatina llum offrina n-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarissa minna tal-infern u ġenera bħkolla u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames mis-seru tal-ferħ meta Sidna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu wara 3 tim sabu fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Is-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi sa'at nagħtik ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum offrilna n-nubietna bħalma nafru l-minuħa għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen.
Marija Santissima urina li inti omna li jisma tal-btana dak it-twilet talina li tikun bniedem bħalna. O Ġesu għafrina dobietna, ħarissa minna tal-infern, u ġenera r-ruħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku norfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dawk lejnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan at-turuframent lil Ġesu frott imbienek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sina li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina d-daħalniex fit-tiġrib iżda l-isna mid-deni jammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija umma tlapalina mid-dinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issew dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għattihom u mulej mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattal-btana. Kristu il-qattal btana. Misser eternalla. Henna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu qaddisa Alla. Henna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlopalina. Imqazza Alla. Itlopalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlopalina. Ta' Kristu. Itlopalina. Il-Knisja. Itlopalina. Tal-ħnina. Itlopalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlopalina. It-tama. Itlopalina. L-iżjed safja. Itlopalina. L-iżjed nadifa. Itlopalina. Muxebba. Itlopalina. Bla teba. Itlopalina. Li tisħoq l-imħabba. Itlopalina. Tal-aġeb. Itlopalina. Tal-parir tajjeb. Itlopalina. Ta' min ħalaqna. Itlopalina. Ta' min salvana. Itlopalina. Xebba kollu kaqal. Itlopalina. Xebba li tissoq kull qima. Itlopalina. Xebba li tissoq kull foħrija. Itlopalina. Xebba kollok seta. Itlopalina. Xebba kollok ħnina. Itlopalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlopalina. Mera ta' qdusija. Itlopalina. Tron tal-erf. Itlopalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlopalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlopalina. Amara ta' kull grazzja. Itlopalina. Amara ta' kull tieba. Itlopalina. Warda mistika. Itlopalina. Torri ta' David. Itlopalina. Torri ta' Lavorju. Itlopalina. Dar ta' Deb. Itlopalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlopalina. Bib ta' sema. Itlopalina. Kewba ta' filgħodu. Itlopalina. Saħħa tal-morda. Itlopalina. Kien tal-mitinbin. Itlopalina. Farax tal-migranti. Itlopalina. Farax tal-imniktin. Itlopalina. Għajnuna tal-insara. Itlopalina. Sultana tal-anġli. Itlopalina. Sultana tal-patriarki. Itlopalina. Sultana tal-profeti. Itlopalina. Sultana tal-apostli. Itlopalina. Sultana tal-martri. Itlopalina. Sultana tal-konfessuri. Itlopalina. Sultana tal-verġni. Itlopalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlopalina. Sultana mnisra mill-ewwel teba. Itlopalina. Sultana mtella s-sema. Itlopalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlopalina. Sultana tal-familja. Itlopalina. Sultana tal-paċi. Itlopalina. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Henna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej għandna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġu tħolalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tana kontra l-ħazen u t-nassis ta' demonju. Irażin u għalna nitolbuk bil-ħerqa, intlawa fost it-tajja ta' s-sema, itfa bil-qawa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżena l-oħra li jġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen.
Talba li San Giuseppe slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċa tagħha. Mija Kristu trawem bħala raġel adult. Mqaddis Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preca, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbierek l-kbiru Malla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u immakunata konċizzjoni tagħha. Imbierek it-tlugdor jissaħa fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Giuseppe Ruskassismu tagħha, imbierek Alla flanġ l-qaddisin kollha tiegħu.